Dini Card Battles Blocks Island. Logħba fuq l-internet animata li ma daqqatajn tidher logħba fost ħafna oħrajn li jeżistu barra minn xtutna. Din il-logħba iżda ikollha kemm hi Maltija. Ħolquha fil-fatt 5 ħbieb Maltin żgħażagħ fil-ħin liberu tagħhom f'madwar sena. Il-logħba ġiet programmata minn Tony Lee Camilleri ma' TVM News spjega li tintlab bil-karti u tħallik tmexxi karattri differenti, inkluż mostri. Dejjem xaqna għamil logħba, ma' coding ħadd ma kien jirnexxielu. U jenet u hija ħaniprova jiena, ħanitgħallem jiena, tallimt jiena waħdi jiġifieri, ħafna tutorials hekk fuq YouTube. Il-karattri animom Pablo Vassallo. Inti jekk għandek persuna li suppost huwa komediku, ħantu animation li hija animata ħafna fuq tagħha u li jkun anke pereżempju jaqbeż ħafna iktar. Għandek il-keyframes li inti sek tittanima sekonda hekk u sekonda hekk. Il-logħba tinkludi bosta postijiet inkluż fejn il-protagonisti jaffaċċjaw lill-edewwa. L-ambjent ħolqu Nathaniel Gallia magħhom. Għandek il-villaġġi, għandek affarijiet naqa' elementi Maltin, bħal pereżempju bnejt ħajt tas-sejjieħ, għamilt mitħna tradizzjonali Maltija u koll għamilt reddina. Ħajkun hemm aktar elementi Maltin bħal pereżempju ħan nitfan qadjar u wkoll forsi ħan nitfan karattri fil-logħba Maltin biex qisna ndaħlu aktar dak l-idea li aħna minn Malta. Id-diżinn u xogħol Katja Tart Portugues. Għamilt il-icons fid-dinja meta titkellem in-nies madwar il-islands. Għamilt id-diżinji tal-cards. Stqarru li minn tarif li għandhom jirriżulta li l-logħba tagħhom apparti f'Malta diġà qed tintlab l-Istati Uniti, il-Filippini u anki r-Renju Unit. Il-logħba tista' tintlab fuq il-pjattaforma tal-logħb internazzjonali Roblox.